Total ta' 35 skola f'pajjiżna bejn primarji u sekondarji se jaraw proġetti ġodda ta' spazji ħodor ġon edukattivi u żoni ta' rikreazzjoni sostenibbli. Dan bħala parti mill-ewwel fażi tal-Green School Initiative immexxija mill-Ministeru għall-Ambjent u Project Green b'investiment totali ta' 10 miljun euro. L-iskel mażurin ippreżentaw idejat innovattivi li jvarjaw minn ġonna l-pollinaturi u kitchen gardens sa' żoni kwieti u spazji inklusivi għal kulħadd. L-għanewdini u l-istudenti jkollhom ambjent isbaħ u aktar san fejn jitalmu u jistrieħu. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli spjegat li l-inizjattiva twildet minn xewqa tal-istudenti infushom biex jaraw aktar natura fl-iskejjel. Faħret il-kreattività u l-kollaborazzjoni bejn l-istudenti, l-edukaturi u l-komunitajiet li qed jagħtu ħajja lil dawn il-proġetti. Sodisfatta l-iktar għaliex il-tfal qegħdin jikkontribwixxu bl-idejat tagħhom biex l-iskejjel tagħhom ikunu ambjentalment isbaħ. U t-tfal għandhom ħafna idejat. U allura permezz ta' din l-inizjattiva ridna li nkunu qegħdin nagħtu spazju lit-tfal biex dawk l-idejat tagħhom u dak il-ħolm tagħhom nkunu qegħdin ngħinuhom ħalli jsiru realtà. Wara kollox it-tfal jgħaddu ħafna mill-ħin tal-ġurnata tagħhom fl-iskejjel u biex xieraq li aħna nkunu qegħdin nappoġġjawhom biex l-iskejjel tagħhom ikunu isbaħ u jilqawhom ħafna iktar. Il-kap uffiċjali tal-operazzjonijiet ta' Project Green il-Perit Beverly Costa żiedet li l-parteċipazzjoni ta' tfal u żgħażagħ hi kruċjali għax dawn huma l-veru benefiċjarji tal-proġetti li qed jinħolqu minnhom u għalihom. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li tal-iżvilupp sinifikanti huwa pass ieħor biex l-iskejjel f'pajjiżna jkomplu jsiru iżjed ambjentalment sostenibbli anke b'edukazzjoni iżjed kuxjenzuża. Is-soddisfazzjon meta tara tfal tagħna li jersqu l-qudiem b'numru ta' idejat li mbagħad b'ħidma konġunta bejn l-istudenti l-edukaturi u Project Green qegħdin naraw l-implementazzjoni tagħhom fl-iskejjel tagħna. 38 proġett f'35 skola li ħajkun qed isiru mit-tfal għad gawdija tal-istess tfal. U allura dan hija konferma kif bħala gvern nemmnu li tfal mhumiex biss il-futur ta' dan il-pajjiż imma parti importanti, parti sabiħa tal-preżent.